Tliet persuni nżammu arrestati wara li tresqu l-qorti mixlija b'akkużi relatati ma' traffikar ta' droga fil-Belt Valletta u l-Marsa. Dan wara li tlieta filgħodu l-Pulizija arrestata 10 persuni f'operazzjoni li tmexxiet mill-uffiċjali tar-reati maġġuri bl-assistenza tal-Pulizija tad-Distrett, l-Special Intervention Unit u l-Pulizija fil-Komunità tal-Belt Valletta u l-Furjana. Judith Bakkux ta' 31 sena u Morat Abdikadir Mohammed Naswan ta' 31 sena wieġbu li mhux ħatja wara li ġew akkużati li kienu qed jużaw mill-inqas żewġ postijiet fl-isptar il-qadim il-Belt sabiex fihom isir it-traffikar ta' droga. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-Pulizija kienet ilha tirċievi diversi ilmenti li kien qed isir traffikar ta' droga f'residenza fi triq l-isptar il-qadim. Hija qalet li l-Pulizija kellha suspett li kien hemm anki minorenni involuti fil-każ tat-traffikar. Il-prosekuzzjoni spjegat li r-residenza minnhom kienet qisha fortizza kollha ħadid għax minnha kien qed isir volum kbir ta' traffikar. Fil-qort intqal ukoll li waqt ir-rejd ta' tlieta ġew arrestati 5 persuni li kienu fuq il-post u li kienu għadhom kif ħarġu minn waħda minn dawn ir-residenzi. Il-prosekuzzjoni komplit tajt li fir-residenzi instabu 20 qartas tal-kokaina li kienu lesti biex jiġu traffikati, filwaqt li instabu wkoll eroina, kannabis u droga sintetika. Il-prosekuzzjoni qalet li minn dawn ir-residenzi ġew elevati wkoll eluf fi flus kontanti u ġojjellerija. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Dimek ordnat ukoll l-akkużata toħroġ mill-awla wara li għal diversi drabi deret qed titkellem waqt li l-prosekuzzjoni bdiet tixed dwar dak li nstab fir-residenzi fil-Belt Valletta. Il-qorti ordnat li friżar tal-assi taż-żewġ akkużati. Intant tressaq il-qorti wkoll Joseph Borg ta' 50 sena u ġie arrestat fi triq it-Tiġrija fil-Marsa wkoll it-tlieta filgħodu wara li l-Pulizija wettqet tfittxija fir-remissa tiegħu fejn instabet sustanza li hu suspettat li hi kannabis, kokaina u droga sintetika lesta biex tiġi traffikata. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek il-prosekuzzjoni spjegat li wara l-operazzjoni fiż-żewġ residenzi fi triq l-isptar il-qadim il-Belt, il-Pulizija ċirkondat stalla fil-Marsa u arrestat lil Borg u wieġeb li mhux ħati għall-akkużi li saru fil-konfront tiegħu.